Feddej tal-bnedmin kolla. Ġiet imħarsa u mhix minsusa minn kull teba ta' dnub tan-nisel. Hi rivelata minn Alla u għal daqstant hi ta' min jemmina bil-qawwa u mingħajr ħadd ma jmissa. U dan mill-fidili kollha. Bernadette sejħet lill-oħta u ħabiba biex imorru jfittxuf titħatab mis-siġar tas-sis. U niżlu minn fejn kienet tgħaddi x-xmara, rib qar imsejjaħ ma' Sabiel. Oħta u l-ħabiba neħew ix-xett minn riġlehom u niżlu jaqsmu x-xmara. Imma Bernadette bdiet tibża' illi tieħu xi bruda u baqgħet għalija mifruda. Signora Sabiha, titbissem il-għar. Imbagħad ir-rieħ sikert, il-ħedax kien ta' frar. Ġilju tal-ifjen ħarir u b'darħa ma' għadda ta' kħuna bħannir.